Mela, nistedinkom issibu l-epistola ta' Pawlu Apostolu l-Efesin, kapitlu 1. Mela, l-epistola l-Efesin, kapitlu 1, u se naqra vers 1 biss, vers 7. Paġna hija paġna 103 fil-Bibja bil-Malti. Mela, l-Apostlu Pawlu qed jikteb lill-insara u jgħidilhom li fih referi għal dak li kien qed jitkellem fuq fil-vers ta' qabel, ċoħe fil-Maħbub Ġesu Kristu, mela li fih fil-Maħbub aħna għandna il-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra ta' dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Nerġgħu naraħ. Li fih għandna l-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra ta' dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. X'inhi il-barka illi hawnhekk l-Iskrittura qiegħda titkellem li għandna? X'inhi din il-barka li għandna? Il-fidwa. Il-fidwa. Il-kelma fidwa fi kliem sempliċi kull ma tfisser libertà, ħelsien. Aħna għandna il-ħelsien. L-idea ta' skjavitu, xi ħadd li huwa skjav laqqas biss għandu dritt fuq ħajtu imma ħajtu hija ta' ħadd ieħor u xi ħadd jiġi u jifdih jagħtih il-ħelsien biex jagħmlu bniedem liberu. Iħallas prezz jixtrih biex issa jista' jgħix ta' bniedem liberu. U aħna konna imjasrin, konna skjavi ta' dnub, konna skjavi ta' xitan. Ġesu Kristu ġabilna il-ħelsien. Ġabilna l-ħelsien. Aħna nies liberi, mhux iktar skjavi ta' dnub. Mhux iktar dominati mid-dnub. Fuq spaltek hija oħti m'għandekx iktar il-pis tat-toqol tal-ħtija ta' dnub. Li tibqa' żommok l-isfel, li tibqa' żommok tawwar fid-dnub. Il-ħtija ta' dnub illi ibeżżak għaliex taf illi hemm kastik għal dnub li huwa il-kastik tal-infern. Minn dan kollu ħbieb aħna liberi, aħna ħilsa. Fih għandna l-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra ta' dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. U l-Apostlu Pawlu jagħtina sinonim, kelma li tifisser l-istess biex waħda tfisser lill-oħra. Għandna l-fidwa, xiġifieri għandna l-maħfra. Il-ħtija ta' dnub hija kkanċellata. Aħna meħlusin minn din il-dejn li kellna malla. Aħna issa liberi, aħna issa nistgħu ngħixu b'kuxjenza nadifa quddiem Alla. 3 mistoqsijiet li nixtieq nistaqsi u nwieġbu minn dan il-passaġġ. L-ewwel nett, permezz ta' xiex għandna l-fidwa. Liema mezz konna meħlusin minn nubietna u mill-ħtija tiegħu. Keċa waqraħ, fih għandna l-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra ta' dnubiet skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Permezz ta' demmu. Fejn qiegħda l-fidwa, fejn qiegħda l-ħelsien? Forsi fil-merti tagħna, forsi fil-penitenzi li nagħmlu, forsi fil-purgatorju li wieħed imur ipatti għal dnub hemmhekk. Hemmhekk insibu l-ħelsien mill-ħtija ta' dnub? Le. Permezz ta' demmu, permezz ta' dak li kien bla dnub li ħadnu bitana fuq u tabba bihom u ħadhom u dendilhom mas-salib. U bata minn flokna biex jeħlisna minnhom. Il-fidwa hija permezz ta' demmu. U x'kien il-mottiv minn Alla li tagħna l-fidwa? Ħarsu lejja fl-aħħar. Skont il-għana tal-grazzja tiegħu. Grazzja, favur, l-opposta mertu. Le,
il-salvazzjoni tagħna ma tinstabx lex aħna minna xi ħaġa tajba aħna. Għaliex ħdimna għalija, għaliex provajna nagħmlu ħilitna. Laqas tinstab fil-ħajja qaddisa li ngħixu, fl-opri tajba li nagħmlu, fl-opri ta' karità li nagħtu. Le, il-fidwa tagħna hija skont il-lana tal-grazzja tiegħu għar-rigal li Alla jagħtina b'xejn mhux għax ħaqna imma xi huwa tajjeb magħna. U kemm grazzja? Ftit naqra? Ammont żgħir? Le, skont il-lana, the riches of His grace. Kemm hu Sinjur Alla, daqshekk hija kbira l-għana tal-grazzja tiegħu. Li tefa' fuqna, fawwar fuqna jgħidilna fil-vers ta' wara, palli kieku barmil ilma tefa' fuqna u xarrabna minn rasna sa saqajna bil-grazzja tiegħu. Mifdijin, meħlusa minn nubietna, maħfurin. Dan permezz tad-dem ta' Ġesu. Dan minħabba l-imħabba kbira tiegħu ta' Alla li wara magħna. U l-aħħar mistoqsija li tinsaqsi. Fejn tinstab il-fidwa? Fejn? Meta kont qiegħed nistudja dan il-vers, kont fuq il-bejt u tela t-tifel ħdejja u għadna naraħ flimkien ftit. Għatlu fejn tinstab il-fidwa? Fejn għandna l-ħelsien? Fejn għandna l-maħfra? Kien hemm il-Knisja ta' Marsa Skala qudiemna. Għatlu f'dik il-Knisja? Għalli le. Għatlu fir-reliġjon Iżlamika? Għalli le. Fir-reliġjon tal-Hindu? Għalli le. Għatlu fil-Knisja tagħna? Ħasibha ftit. Għalli le. Saqsejtu fejn insibuha forsi fil-Bibja? Again, tfixkel ftit, imma mbagħad għalli le mhux fil-Bibja. Tlu mela fejn tinstab il-fidwa tagħna għalli f'Ġesu. Dak huwa l-messaġġ tal-Iskrittura.